Normalment umma 7:15, 7:15, imbagħad xejn breakfast u ninżel qisu tal-ħabta ta' 8:15 ninżel lejn ir-rabat Għawdex biex imbagħad niftaħ l-uffiċċju nilqa' ovvjament u jkolli appuntamenti. Normalment nagħlaq għal nofsinhar, imbagħad qisu nieħu breaks tal-erba', ġieli mmur jogging, ġieli mmur nawm, jew santi tfajla u fl-erba' nerġa' niftaħ l-uffiċċju, ikolli 3 sigħat oħra appuntamenti, xogħol ieħor l-uffiċċju u fis-7 nagħlaq u normalment wara jew immur nilgħab xi logħba futbol jew nara xi daqsxejn televiżjoni ovvjament, jew sinema, jew ovvjament noħroġ nieħu xi drink mal-ħbieb. U normalment imbagħad ninġabar norqod għal 11:15. Il-politika sa minn dejjem kienet għal qalbu kif jispjega missieru ma' 606. Il-ħajra l-politika ġietu għaxina minn dejjem kont daħħal fil-Partit Laburista, dejjem kont inġorru miegħi, balġejt ngħix Għawdex, iż-żewġ ġejt ngħid Għawdex 29 sena ilu. Kemm ili ngħix kważi dejjem membru fil-Partit Laburista tax-Xara. Dejjem kont intaċ. L-ewwel mass meeting li mort fis-sittinijiet ma' missieri kien tagħti naqra ta' tifel, ġifieri, San Pawl il-Baħar, ġifieri dan qed insemmilek kważi 50 sena ilu. L-Notar Żammejt illi nafu. Ħdimt miegħu fil-qrib fil-professjoni tiegħu ta' notar. U anki segwejtu fil-karriera politika tiegħu. U anki meta laħaq ukoll fil-Kunsill Lokali tax-Xahar Għawdex. Hekk ikolli niddeskrivi lin-Notar Żammejt, jiena niddeskrivih bħala żagħżugħ pimpenn lejn art twelitu, pimpenn lejn il-poplu Għawdex. U għalhekk naħseb illi min jaf tajjeb lin-Notar Żammejt jaf determinazzjoni tiegħu, il-ħeġġa, l-impenn kbir li għandu li jiġġieled għal dak kollu li huwa ta' Għawdex. Għalhekk nappella jiena lill-poplu Għawdex mod speċjali sabiex jagħtu kull support lin-Notar Żammejt. Għaliex in-Notar Żammejt jiena perswas ser ikun leħen ta' Għawdex fl-Ewropa. Il-prioritajiet tiegħek jekk tiġi elett fil-Parlament Ewropew? Jiena prioritajiet ifhem sensiela ta' interessi partikolari għandi, però prioritajiet ovvjament ma nistax ma nsemmix, ovvjament iż-żgħażagħ, speċjalment il-problema tal-prekarjetà din li għandek ħafna żgħażagħ li huma b'kuntratt fiss li ma jistgħux jiddeċiedu x'se jiġri l-qudiem peress li huma pereżempju 6 xhur oħra jaf jitterminalek l-impjieg peress li inti tkun marbut b'kuntratt definittiv, għandek problema kbira u Malta Għawdex peress li għandek ħafna żgħażagħ li jaf il-kuntratt ħajskadilhom minn hawn 6 xhur oħra pereżempju ma jafux se jiġri u ma jistgħux ifasslu ħajjithom b'mod relattiv għax ma jafux se jiġri jekk jitilfu ġob. Interess tiegħi partikolari ovvjament huwa Għawdex. Jiena hawnhekk ħanallaċċa mal-komment ta' qabel. Għalfejn il-problema ta' Għawdex illum hija illi aħna mhux nieħdu fondi daqskemm suppost nieħdu. Il-problema hi illi minnaħa nazzjonalista, pereżempju, minnaħa tal-partit li hemm fil-gvern bħalissa, ma ħadmux biżżejjed biex Għawdex jingħata status biex nakkwistaw fondi supplementari reġjonali, ġifieri minnaħa ta' fondi supplementari reġjonali qegħdin ħażin peress li ma ħadmux biex akkwistaw status għal Għawdex privileġġjat, qed nintlaqtu ħażin ukoll għax minħabba li nazzjonalisti ma ħadmux biex jakkwistaw dan l-istatus. Aħna qed nintlaqtu ħażin mir-regolamenti tal-Unjoni Ewropea li jirrigwardaw l-għajnuna mill-Istat, Għawdex qabel kien jigwadanja minn diversi għajnuniet mill-Istat, dawn ħafna minnhom ma nistgħux inkunu eliġibbli aktar għalihom peress li hemm ir-regolamenti tal-Unjoni Ewropea illi jirregolaw dan is-settur, illi jipprojbixxu l-għajnuna mill-Istat u finalment iċ-ċirasa fuq il-kejk, in-nazzjonisti pereżempju kienu għedu, niftakar il-Simon Busuttil fil-foljett li kienet toħroġ il-MIK, iwiet illi kien ħajsir rapport ekonomiku u soċjali dwar Għawdex li jiġi preżentat lill-Kummissjoni Ewropea qabel l-adozzjoni tal-aħħar budget li ma rapport qatt ma jingħata mill-Partit Nazzjonalista, mill-Gvern Nazzjonalista lill-Kummissjoni Ewropea. Bil-konsegwenza? Bil-konsegwenza illi Għawdex il-Kummissjoni Ewropea, Għawdex ma tafx x'inhi jiġri. Ma tafx xi problema kbira ta' double insularity, il-gżira fi gżira għandu Għawdex. Lil-Christian Żammejt inni nafu sa minn meta konna fil-forum Żgħażagħ Laburisti għax kien fil-grupp li kienu daħlu warajna. Ovvjament imbagħad segwejtu matul il-ħidma kemm politika u anke professjonali u naf kemm ħabriki u kemm dedikat. Għal xi raġuni oħra, iż-żgħażagħ jisom
Għataw qalbhom mill-politiċi jew kella għataw qalbhom mill-politika. Dejqek tbeżżak di? Jina ħana jillek il-żewġ kelmiet li tista' tiddeskrivi s-sentiment, l-atmosfera fost iż-żgħażagħ huma naħseb jien sfortunatament apatija u diżillużjoni. Huma daqsxejn differenti minn xulxejn. Apatija. Torta żgħażagħ jew torta l-politiċi? Naħseb ta' tnejn li huma, naħseb ħadd mhu innoċenti, f'liema sens, illi minnaħa taż-żgħażagħ sfortunatament insib apatija u diżillużjoni għax għandek ħafna żgħażagħ li jirraġunaw sfortunatament b'mod negattiv fis-sens li jgħidulek iva jien sen saħħan il-proverbju għawċi, tipo jina x'nista' nagħmel, jina insignifikanti, jina m'għandix saħħa ta' xejn, jina sfortunatament ma nista' nibdel xejn. Li hija ħażina, mentalità ħażina ħafna. Sfortunatament imbagħad anke min-naħa ta' midja, ħafna darbi il-politika tiġi mpitra bħala xi ħaġa maħmuġa li inti inti fil-fatt anke nużaw l-espressjoni ħadd iċċappas mal-politika. Isek inti ħajtfawlek letteralment nieżel fiż-żibel, sfortunatament. Dik hija l-perspettiva li għandhom ħafna żgħażagħ tal-politika. Il-Partit Laburista kif qed jilqal din il-perspettiva tra li virgoletti negattiva? Il-Partit Laburista ovvjament b'mexxej żagħżugħ ma jistax ma jagħtix impetus lis-settur ġovanili. Għandek mexxej żagħżugħ illi mexxej li qed jispira u jagħti fiduċja, ovvjament hija priorità għalih illi jerġa' kemm jista' jkun jirriġovinizza dan il-partit. Iż-żgħażagħ dejjem kienu element qawwi fil-Partit Laburista. Ħaddieħor l-avversarji politiċi tagħna jħobbu jpitruha illi il-Partit Laburista huwa assenti miż-żgħażagħ. Niggarantilek illi l-istorja tal-Partit Laburista turi mod ieħor. Għax l-istorja tal-Partit Laburista sa mir-irvellijiet tan-1958 kienu żgħażagħ dejjem fil-forefront tar-rivoluzzjoni soċjali, industrijali u ekonomika li ħoloq il-Partit Laburista fil-Gżejjer Maltin. Jekk tara anke il-mod kif il-Partit Laburista iffaċċja l-interdet fis-sittinijiet, kif industrializza il-pajjiż fis-sebgħinijiet, kif imbagħad f'kull policy li jagħmel jikkonsulta żgħażagħ, jisma' dejjem il-leħen taż-żgħażagħ. Tinduna li verament huwa partit taż-żgħażagħ għaż-żgħażagħ. U din li qed jipprova il-mexxej, u għalhekk il-mexxej fl-ewwel speech li kien għamel meta kien laħaq mexxej Joseph Muscat, kien enfasizza li żgħażagħ iridhom ikunu fuq qudiemnet fil-ferat kollha tal-partit, għax inti jekk inti qed toħloq partit moviment anzi ta' progressivi kif dejjem kellu l-Partit Laburista u Malta, jekk inti tittoħloq u qed toħloq moviment tal-progressivi, l-aktar nies li suppost joħolqu progress u jkunu progressivi għandhom ikunu dejjem iż-żgħażagħ, għaldaqstant ma jistgħux ma jkunux element fundamentali fil-policy u fl-istrutturi tal-Partit Laburista. Ħafna drabi dal-manuvri jkunu minn wara l-kwinti, però jiena li qiegħed hemm ġew internament fil-partit nista' nara il-mod u manjer kif Joseph Muscat qed jagħti impetus liż-żgħażagħ fih dan il-partit biex jerġa' verament joħloq moviment tal-progressivi bħalma l-Partit Laburista kien fis-sittinijiet, sebgħinijiet u aktar ta'. Dan huwa minn wara l-kwinti. Il-menta li ma tantx kellu ħafna ħin jipprepara, iżda xorta waħda se jagħmel l-almu tiegħu biex jagħmel dak li għandu jagħmel fl-inqas ħin possibbli. Servizz tiegħi Christian Zammit fil-programm 606. Ikompli dal-waqt. L-Unjoni Ewropea kif twildet? L-idea tal-Unjoni Ewropea bdiet fis-snin 50, eżatt wara t-tieni gwerra dinjija. Dak iż-żmien il-gvernijiet ta' 6 pajjiżi Ewropej ħassew li kien jaqbdilhom li jsolvu l-problemi tagħhom mingħajr aktar vjolenza u gwerer. L-aħjar mod ta' kif skont huma setgħu jsaħħu din l-laqda bejniethom kien billi jikkoperaw u jaħdmu flimkien fis-suq tal-faħam u l-azzar. Dan kien il-bidu tal-Għaqda Ewropea li llum nafuha bħala l-Unjoni Ewropea. Ta' 26 sena ħadem bħala PRO fil-Forum Żgħażagħ Laburisti Awċin. Okkupa l-kariga ta' Assistent Segretarju Internazzjonali tal-Partit Laburista. Fl-2007 kontesta b'suċċess l-elezzjoni tal-Kunsill Lokali tax-Xahar Għawdex. Fil-politika ilu mitra tagħha u ġifieri ilu mhux ħażin. Politika dejjem kien iħobba. Bħalissa huwa wkoll il-Viċi Sindku tax-Xara. Aħna bħala Kunsill Lokali tax-Xara nista' ngħid li naħdmu bħala tim il-grupp kollu. Christian huwa wieħed huwa membru importanti f'dan it-tim. Kull xogħol li jiġi assenjat lilu jagħmlu mill-qalb u ovvjament huwa jgħin ħafna biex il-Kunsill Lokali tax-Xara
jagħmel is-suċċess li qegħdin nagħmlu. Huwa parti integrali minn dal-Kunsill.